Ix-xogħol fit-triq ix-Xarolla fiż-Żurrieq miexi ġmielu hekk kif tlestiet l-ewwel parti tal-proġett. Fil-fatt, il-parti arterjali ta' triq biswit it-triq residenzjali tlestiet u nfetħet għall-użu tal-pubbliku. Robert Xkembri, l-inġinier inkarigat mill-proġett, spjega li x-xogħlijiet se jħallu impatt pożittiv ferm fuq ir-residenti minħabba li l-bibien ta' djarhom infirdu mit-triq arterjali. Għadna kif lestejna triq ġdida illi hija parallela ma' triq antika it-triq tax-Xarolla. Din qed isservi bħala it-triq li tieħdok miżl roundabout ta' barra Żurrieq għal ġo Żurrieq, eventwalment ħal Safi u ħal Kirkop. It-triq hija lesta u allura issa ħanibdew ix-xogħol fuq it-triq residenzjali. Il-proġett li qed isir b'investiment ta' kważi €2 miljun jinkludi servizzi ġodda ta' distribuzzjoni tal-ilma u ta' drenaġġ, sistema ta' dawl tat-toroq ġodda, kanali għall-ilma tax-xita, pedamenti ta' triq ġodda u bankini ġodda u wiċċ tal-asfalt ġdid ma' triq kollha. L-inġinier spjega li f'kull fażi tal-proġett ser isir tħaffiru l-bini mill-ġdid tal-partijiet differenti ta' triq sabiex ma tingħalaqx it-triq kollha f'daqqa. Fl-istess waqt, inħolqu wkoll spazji ta' parkeġġ temporanji fit-triq il-ġdida biex jintużaw mir-residenti sakemm it-triq quddiem il-proprjetà tagħhom ma tkunx aċċessibbli minħabba x-xogħlijiet. Xkembri spjega li x-xogħol dan ftit iktar mill-ippjanat minħabba sejba mhux mistennija. Ix-xogħol però mistennijiet lesta sas-sajf illi ġej. Parti mill-kbira mid-dewmien ta' din it-triq kienet illi sibna żewġ oqbra puniċi li kienu intatti, allura ridet issir ċerta studju u attenzjoni minn l-arkeoloġi qabel inkunu nistgħu nkomplu. Fil-fatt sibna żewġ oqbra, provajna nevitaw wieħed u ġejna eżattament ġo ieħor, imma dak ix-xogħol issa għadda. L-inġinier temm jgħid li x-xogħlijiet fiż-żona mhumiex se jkunu iżolati hekk kif huwa ppjanat li malli titlesta din it-triq. Il-Gvern se jaħdem ukoll fuq il-bini mill-ġdid ta' triq il-Kuċċart f'Ħal Safi li tmiss ma' triq ix-Xarolla u twassal għal Ħal Safi u Ħal Kirkop.